Il-posters li twaħlu fl-aħħar jiem bi protesta għal fatt li l-President tal-Parlament Ewropew u l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola ħatret li raġel toħta bħala kap tal-kabinet tagħha b'salarju li jlaħħaq l-20,000 fix-xahar żiedu it-tensjoni fid-Dar Ċentrali bejn il-varji fazzjonijiet li bħalissa qed iħarsu lejn it-tmexxija għal flok Bernard Grech. Ir-rapportat dwar dan il-gazzetta t-Torċa fl-aħħar ħarġa tagħha fejn innotat kif dawn il-banners kontra Metsola servew bħala opportunità għal kap Bernard Grech għax bekk jingħata aktar prominenza fl-attività tal-Partit Popolari Ewropew li PP li tellet fid-Dar Ċentrali. U fatt magħruf kif Metsola fl-aħħar xhur u snin irrifjutat diversi drabi li tirrinunzja l-pożizzjoni tagħha fi Brussell biex tiġi tmexxi l-Partit Nazzjonalista. Sorsi li tkellmu mat-Torċa qalu kif b'episodju bħal dan l-establishment ħagosta kif id-deputati tiegħu bħal Carola Aquilina jixtiequ li Grech jibqa' fejn poġġewh biex bekk jibqa' jkollhom il-poter u s-saħħa assoluta fuq il-Partit Nazzjonalista. Dan hekk ukoll kif ġie rrappurtat li l-eks kap Simon Busuttil reġa' beda jindies minn taħt fil-partit mindu riżenja minn segretarju tal-istess IPP. It-Torċa żiedet irrapporta kif xi ħadd bħal Carola Aquilina kompla jżid is-saħħa tiegħu minħabba l-qrubija tiegħu ma' Richard Kahija Caruana li għadu b'saħħtu f'tal-pjeta u bekk l-esponenti nazzjonalisti kollhom joqogħdu għalli jgħidilhom sakemm Grech għadu kap. Dan jikkonferma kemm Roberto Metsola qiegħed teddida għall poter tiegħu u bekk ħagost bil-posters li ttellaw għax il-ħatra ta' raġel toħta tħammrilha wiċċha u aktar ibeda milli tesplora l-possibilità li tersaq lejn id-Dar Ċentrali. It-Torċa qalet li hu fatt magħruf li Aquilina u Metsola ma jarawx għajn majn bil-membru tal-establishment ukoll ma ħarx gost meta ġiet eletta bħala President tal-Parlament Ewropew. Fazzjonijiet oħrajn bil-maqlub jixtiequ jarawha tieħu tmun tal-Partit Nazzjonalista f'idejha.